Ħanimxi għal naħa l-oħra, ħammur lejn ħalsafi fejn għandi l-Claire Zammit li tinsab hawnhekk hekk kif qegħdin resqin aktar lejn jumlhom ħanifukaw fuq kif l-ommijiet, di interessanti ma li rajt it-titlu, kif l-ommijiet ikellmu l-itfal f'ħalsafi. Isu hemm xi mod differenti kif jitkellmu ħalsafi? Propja. L-ideja bdiet hekk. Ovvjament bħal kull studenta oħra tal-Malti, rrid naħseb titlu għat-teżi tiegħi. U billi jiena minn ħalsafi u ftit kodba hemm fuq ħalsafi ġifieri li jitkellmu fuq ir-raħal propju xi tnejn. U fuq id-djalett Iva. ma jissemma kważi imkien. Ekku. U Ħafna storja, ħafna tradizzjonijiet, imma mbagħad djalett. U spiss kont nisma' l-kummenti tan-nies, kienu jgħiduli ara inti titkellem bid-djalett. Ara, u jisom jiggustawni, u bdejt ngħid imma allura x'inhu jiġri? Għalfejn in-nies tar-raħal li jitkellmu bid-djalett huma daqstant sorpriżi. U allura ddeċidejt li nagħmel l-istudju tiegħi fuq id-djalett ta' ħalsafi imma kif l-ommijiet ikellmu lil ulidhom, ġifieri x'deċiżjonijiet jagħmlu. Ġifieri inti Claire rajt differenza bejn id-djalett ħansejħulu hekk standard illi jitkellmu bih il-komunità ħalsafija. U rajt ukoll ċertu terminoloġija li jużaw l-ommijiet ma' ulidhom f'ħalsafi. Propju jirrid nara id-djalett ta' ħalsafi fejn sejjer. Issa, jiena stajt nagħmel dan billi qbatt etajiet ta' tfal żgħar, ġifieri bejn 3 u 6 snin. U ġenituri ovvjament li kellhom età żgħira wkoll, minn 25 sena sa 35 sena. U bdejt nara x'deċiżjonijiet jagħmlu mela. Dawn kif qed ikellmuhom il-uliedhom bid-djalett ta' ħalsafi, bil-Malti Standard, bl-Ingliż, x'inhu jiġri? Imma m'għamilx hekk biss, fritthom f'żewġ kategoriji, ġifieri dawk li għandhom edukazzjoni sekondarja u dawk li għandhom edukazzjoni terzjarja. U bdejt nara id-differenzi ta' bejniethom. Eżatt. U x'ir-riżultat? Ġifieri li hemm differenzi kbar bejn min għandu edukazzjoni terzjarja u edukazzjoni sekondarja? Jew lanqas li m'għandux edukazzjoni sekondarja? Naħseb l-ewwel differenza ewlenija kienet li dawk li għandhom edukazzjoni sekondarja jitkellmu iżjed bid-djalett minn dawk li għandhom edukazzjoni terzjarja. Fis-sens li kelli taħlita, ġifieri kelli ġenituri li ma' wliedhom ma jużaw id-djalett kważi xejn, imma mbagħad jekk eżempju jkun hemm ir-raġel ikellmuh bid-djalett. Eżatt. U diġrat mhix darba, ġifieri kelli każ ieħor fejn l-omm qed titkellem mal-ħbiba tagħha, qed titkellem magħha bid-djalett mela tħossha komda titkellem bid-djalett, imma mbagħad x'intereferi għat-tifla tkellimha bil-Malti Standard. All right. U x'inhi r-raġuni? Dħalt f'dak id-dettall għal jew x'seta' jkunu r-raġunijiet? Jiena naħseb li ovvjament id-djalett sfortunatament iġor ċertu prestiġju li daqsxejn inferjuri minn Malti Standard. Allura l-itfal naħseb jippruvaw illi ma jindukrawhomx bid-djalett. Eżatt, imma fil-verità jekk it-tfal qed jisimgħu id-djalett se jiġu influenzati. U allura fil-fatt imbagħad bdejt nara li t-tfal ġieli jibdew anke jkellmu lil omhom bid-djalett. Jiġifieri it-tfal ħannuża l-kelma bejnietkom tirrelataw ma' xulxin bid-djalett, però mal-ġenituri le? Le. Jiġifieri inti rajt ix-xenarju tal-ġenituri u ġenerazzjoni illi jitkellmu bejniethom bid-djalett. Meta ħajjitħattu ma' uliedhom ma jużawx id-djalett, però l-ulied bejniethom jużaw il-djalett. Mhux dejjem. Interessanti di. Eżatt, pereżempju mela għandek l-omm qed titkellem mal-missier bid-djalett. It-tfal ma jkellmuhomx bid-djalett. Imma mbagħad it-tfal waqt xina irrekordjajthom kelli sessjoni għax ovvjament bekk biss trid nkun naf x'inhu jiġri. It-tfal ġieli f'ċertu każijiet dew ikellmu lil ommhom bid-djalett waqt il-traskrizzjoni. Allura x'jidher li probabbli li l-omm tkun titkellem bid-djalett imma għaliex kien hemm jiena bdiet tipprova tuża l-Malti Standard pereżempju. Ftehimna. Sewa mbagħad imma kelli każijiet fejn l-omm tant kienet komda tuża djalett li tul in-nofsija il-ħin kollu bdiet titkellem bid-djalett. Ġifieri u hemmhekk ma kellniex problemi, imma mbagħad ġieli it-tfal jibdew jużaw l-Ingliż.
Ġifieri kelli dal-każ kien daqsxejn partikolari għaliex mela din l-om il-ħin kollu titkellem bid-djalett mat-tifla, l-ħin kollu. Imbagħad it-tifla imma titkellem bil-Malti standard jew anke bl-Ingliż. U ma tużax id-djalett. U ma tuża xejn djalett. Ġifieri fil-ħajja ta' kuljum tagħha id-djalett ineżistenti. Eżatt, f'dal punt f'ħajjita, għaliex ovvjament il-qudiem ma nafx. Imbagħad dawk li għandhom edukazzjoni terzjarja xorta kien hemm l-użu ta' djalett mhux daqshekk konsistenti daqskemm kienet fil-kategorija l-oħra. Però kien hemm traċċi ta' djalett għaliex finalment dawn l-ommijiet kienu kollha minn ħalsafi mela l-influenzi qegħdin hemm. Issa, irridu niftakru wkoll li dawn il-ġenituri huma gradwati, allura għandhom iktar tendenza li joħorġu li lin mir-raħal mela ħajjintaqgħu ma' iktar varjazzjonijiet. Allura jiena bdejt ngħid naħseb daw il-ġenituri ħajużaw inqas djalett jew saħansitra ma jużawx xejn u kelli każijiet fejn ma użawx xejn. Imma mbagħad u din interessanti u kienet fil-ġiex każi fejn jidħlu il-varjabbli aħna ngħidulhom ta' sentiment. Mela x'in daw il-ġenituri jirrabjaw ma' wliedhom. Automatikament jaqilbu għad-djalett. Automatikament. Iż-żewġ kategoriji. Iġifieri l-istint, għax ħafna drabi aħna meta nuru jew emozzjoni. Bħal rabja, wieħed ma jkunx qed jaħseb daqstant. U l-istint jażel id-djalett. U dak juri hemmhekk kemm daw il-ġenituri fil-verità Min suċ fihom għandhom id-djalett. Ġieli bdew jippruvaw jaħbuha dil-ħaġa toħroġ awtomatika, ovvjament għaliex ikunu komdi jużaw id-djalett. U kelli każijiet oħrajn ukoll, peress kelli bdiet taqra lit-tifel. U minnhom jisab tirrakkonta l-istorja. Biex din l-istorja tkompli tkun umoristika, awtomatikament qalbet ta' djalett. Imma aħna ħafna drabi, ġifieri anke jekk tara in ġenerali, ġieli inti ma nafx jekkux intenzjonalment jew le, inti qed id-djalett għandu ċertu preġju, ma nafx jekk rix fisser għandu ċertu preġudizzju. Imbagħad ngħid li huma joqogħdu kemm il-preġju anke preġudizzju. Meta wieħed jiġi biex jagħmel xi karikatura jew inkella ħajkollu xi karattru umoristiku, ħafna drabi ndaħluh id-djalett. Aħna fiha. Eżatt, u dik fil-fatt ħarġet ukoll fit-teżi. Mela daw il-ġenituri biex jippruvaw idaħħu lil uliedhom anke jekk fil-konverzazzjoni li kienet ma jużawx id-djalett, imma mbagħad biex idaħħu lil uliedhom użaw id-djalett fil-fatt. Imma id-djalett ta' ħalsafi huwa djalett żurrieqi jew inkella huwa safi? Huwa safi huwa fur. Vera? Iva, huwa differenti ħafna mid-djalett ta' żurrieqi. Minkejja li huwa wieħed mill-liċken irħula li għandna fil-Gżejjer Maltin, għandu djalett tiegħu. Eżatt. Issa jiena ma tħallx fil-fonoloġija ta' djalett, ġifieri ma studjajtx id-djalett per se. Kif jinstema' il-fonoloġija u minn fejn. Forsi l-qudiem imbagħad. Imma dak l-iskop ta' din it-teżi, ġifieri fejn sejjer id-djalett. It-tfal għaliex jekk l-ommijiet ma jkellmux il-uliedhom bid-djalett, min ħajkellimhom, min ħajallimulhom da djalett. Ġifieri u għalhekk proprju nażilt l-ommijiet, aħna nsejħulu child directed speech għaliex l-influenzi tal-om fil-fażi bikrin ta' tfal. U jidher, ġifieri mir-riżultati li għandna li id-djalett bħal safi għadu influenti ħafna. Huwa popolari żgur. U jiena jaffaxxinani, ġifieri apparti li ħal safi huwa daqstant ċkejken, u nafu letteralment bib għaliex għext hemmhekk u ħdimt ġo ħal safi, li nibqa' nimpressjona ruħi illi raħal illi dejjem kien dominat mill-barrani, l-Ingliżi, kellek ħafna influenzi, għandek biss settlement sa ċertu żmien mill-Irlanda. Kellek settlement ieħor Franċiż ġo ħalsafi, kellek min saħansitra fil-passat jitkellem il-Franċiż u jistħi juża l-Malti. Però mbagħad il-komunità, id-djalett fiha ara kemm salva ħanejdilhom hekk minn lingwi oħrajn. U illum il-ġurnata x'inti m'intix biss studjuża imma involuta sew fil-komunità bħal safi. Il-żgħażagħ illum jutilizzawh? Il-ġenerazzjoni tiegħek? Jien nixtieq li jużaw iżjed. Fis-sens jiena u missieritni li huma jużaw id-djalett u aħna drajnieh id-djalett. Jiena
tista' tgħid nitkellmu b'mod automatiku. Imma naħseb li żgħażagħ il-problema hi li jafuh id-dialett imma jistħu jużaw id-dialett, jiena hekk naħseb. Vera, ġifri għatem dan it-tip ta' preġudizzju. U jaħassu għaliex it-tfal, ġifri abbażi dal-istudju, qed jisimgħu id-dialett, mela dialett hemmijat. Okay. Mela ejja nippruvaw nużaw iżjed għaliex dan hija parti mill-identità ta' ħalsafi, għal ħares nitilfu, ġifiri, id-dialett hija xi ħaġa tagħna, xi ħaġa biss, tagħna biss. Jużawh mhux le, imma mill-ftit indikazzjoni tal-ix ma tħaġ daqshekk fiha. Kif isna dik l-età ta' bejn l-14 sena u 23 sena hekk ma nafx jiġri fuq. Mbagħad jiena ovvjament għalhekk kont ftit ċettika għaliex bdejt ngħid jiena ħanibda nistudja ġenituri ta' 25 mela issa x'ħansir. Però hemmhekk terġa' tara li jerġa' joħroġ id-dialett. Imma mbagħad eżatt, ġifieri. Jista' jagħti il-każ illi huwa kwistjoni ta' kult, trend, illi kif nafu il-ġenerazzjoni li semmejt hija ikollok kwistjoni ta' insigurtà wkoll fl-individu. Ikollok influenza minn dak kollu li qed jiġri madwarek. U ma jkollokx karattru format kif fil-każ imbagħad tal-ommijiet wieħed ikun iddeċieda xi jrid fil-ħajja tiegħu. Ġifieri jista' jagħti il-każ li dik tkun waħda mill-influenza tas-soċjetà fuqha. Forsi dak huwa il-pass li jmiss għall-istudju illi ħadd kompli. Jien nirringrazzjak ħafna Claire illi wassaltina dan kollu. Sabiħ illi tara żgħażagħ illi mhux sempliċement jifqu biss fuq il-Malti, imma saħansitra jidħlu fil-varjabbli kollha illi għandek fil-Malti. L-aħħar mistoqsija dik. Meta għandna bil-Malti standard, kif nafu minn dejjem il-Malti meta jiġi biex jitkellem ma' tfal ġili juża kliem ieħor. Għal ċejċa, bimbu, eccetera. U daw l-affarijiet kollha. Fil-dialett ta' ħalsafi joħorġu daw jew le? Le, jiena ma nqajx magħhom. Ġifieri jew inkella jażlu l-Malti ħafna drabi imorru ġieli għal kliem bl-Ingliż. Per eżempju meta in-nota min jaf kemm il-darba lilek qalulek żejra treat sweets. Eżatt, hekk kont se ngħidlek fil-fatt. Li nara redikola, imma nagħmluha. U kienet daqsxejn speċi ta' ngħid imma l-fejn daw ma jużawx dawn it-tip ta' kliem. Imma fil-verità ir-risposta hija x'jużaw kliem bl-Ingliż. Terġa'. Dik hija Tajja ferm, jiena m'għandix laħelu u lanqas affarijiet oħrajn li semmejna, nawguraw l-ommijiet kollha fil-każ tiegħek l-ommijiet minn ħalsafi, la niġu lura minn ħalsafi jew minn tix, ħankunu qegħdin nistidnuk twieġeb bil-kontra.